L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem l-MEA għamlet stħarriġ dwar is-suq tax-xogħol lokali. Jirriżulta fost oħrajn il-pressjonijiet ta' nuqqas ta' ħaddiema disponibbli u titjib fl-inċentivi u l-pagi offruti minn negozji biex jattiraw impjegati ġodda fl-istess waqt li numru minnhom qed jantiċipaw tkabbir fl-attività tagħhom qed iwassal għal sfidi ġodda. Skont l-istħarriġ tal-assoċjazzjoni dan jista' faċilment iwassal għal effetti fuq il-kompetittività nazzjonali waqt li n-negozji jippruvaw jinnewtralizzaw iż-żidiet fl-ispejjeż billi jollu l-prezzijiet tal-prodotti jew is-servizzi tagħhom. L-istudju jirrifletti wkoll it-tibdil u d-demografija ta' pajjiżna fejn 20% tal-kumpaniji wkoll qed jimpjegaw ħaddiema nomadi li jaħdmu minn barra minn xtutna waqt li 24% minn negozji qed jimpjegaw ħaddiema barranin. Jirriżulta li 94% tal-kumpaniji lokali li ħadu sehem fl-istħarriġ qalu li ma jimpjegawx ħaddiema bil-paga minima. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li ppreżentat ir-riżultati mill-istħarriġ ingħad li l-pajjiż jeħtieġ viżjoni nazzjonali holistika biex l-ekonomija tkompli miexja il-qudiem. Staqsejna lid-Direttur Ġenerali tal-MEA Joe Farrugia dwar il-punti li joħorġu minn dan l-istħarriġ. L-MEA li tara huwa li irridu nkunu pajjiż li nenfasizzaw il-kwalità mhux il-kwantità. U dan jgħod kemm jekk inħarsu lejn it-turiżmu, kemm jekk inħarsu lejn servizzi ġenerali, anke jekk inħarsu lejn il-manifattura. U din it-trasformazzjoni li trid isseħħ u li torbot ma' ħafna qosma oħrajn, pereżempju torbot ħafna mill-edukazzjoni. Biex nagħmlu hekk irridu nies li jkollhom ċertu ħiliet illi għandha bżonnhom l-industrija. Għax bekk allura tonqos id-dipendenza fuq ħaddiema barranin u nkunu qegħdin nużaw ir-riżors tagħna. Farrugia tenna li biex tiżdied il-provista tal-ħaddiema persuni li jkunu laħqu l-età tal-irtirar għandhom jiġu inċentivati biex ikomplu fid-dinja tax-xogħol. Mod kif wieħed jista' jżid il-labor supply huwa li tinċentivizza mhux timponi. Iktar nies li huma tirati illi joħorġu jaħdmu. Joħorġu jaħdmu bil-fors 40 siegħa fil-ġimgħa ma jkun hemm il-flessibilità illi jażlu huma biftehima l-employer l-aħjar mod kif jistgħu jikkontribwixxu. U bekk ikollhom inkam iktar li jissupplementa l-pensjoni u fl-istess ħin ikollok iktar nies Maltin illi qegħdin jaħdmu. Biex iseħħ dan irid ikun hemm inċentivi fiskali. U aħna proponejna illi min jibqa' jaħdem wara l-età ta' 61 ma jitlifx il-pensjoni kollha sal-età propja tal-irtirar u anki illi il-pensjoni ma tkunx intaxxata.